importanti ħafna u llum speċjalment fuq għadi xtaqt nenfasizza. Qed nisma' ħafna u xi ħaġa pożittiva illi l-obeżità qed tiġi aktar importanti f'dal-pajjiż. Qed joħorġu soluzzjonijiet jew idejat jew pjanijiet ta' x'jista' jsir issa anke qed nieħu pjaċir anke fuq livell ta' partiti. Jidher illi hemm din ċertu direzzjoni illi dak li jkun irid jaqbad il-barri meqrunu. Ħadd pjaċir li tissemmija għaliex naħseb illi wasal iż-żmien illi nindirizzaw dawn l-affarijiet, il-poplu irridu noħdu ħsiebu, kemm il-darba tkellimni jiena u inti kemm il-gvern u minnu tal-ġurnata jinvesti flus f'persuni biex jikurhom. U dawn il-flus ma jiġux mis-sema, ma jiġu mit-taxxi tal-poplu Malti u Awġi. U li xtaqt ngħid, Karl, forsi ħajkun ta' sorpriża anke. Sorry. Illi jiena anke tkellimt ġifieri ma' nies miż-żewġ partiti, ejja nsejħulhom miż-żewġ partiti prinċipali sa issa tajjeb, għax ovvjament hemm ħafna nies oħrajn minn partiti oħrajn li jimpurtom ukoll bis-serjetà. U kont ċar kristall magħhom, Karl, qedtilhom inkunu qed niżvijaw ħafna ruħna jekk nemmnu illi s-soluzzjoni għall-obeżità hija biss l-eżerċizzju. U qedtilhom jiena qed ngħidilkom kontrija kontra l-istudji tiegħi u kontra xogħli, għax jiena l-aktar li naħdem huwa fuq l-eżerċizzju. Imma l-istudji ċari kristall juru, Karl, illi bl-eżerċizzju maħna ħansolvu kważi xejn fejn jidħol l-obeżità. U dak li jkun jgħidha x'inhu jgħid illum. Nollet tajt sew. Dwar l-obeżità, l-aktar fattur b'saħħtu, bla dubju ta' xejn studju wara studju, mhux li niċċaqalqu aktar u niklu anqas biss, imma x'nieklu. Jiġifieri, jekk speċjalment smajt anke ħafna idejat ta' x'jista' jsir dwar l-obeżità fit-tfal. Jekk dawk it-tfal b'xi mod jew ieħor nitkellmu kif qed jitkellem issa qisu l-pajjiż kollu fuq dawn l-affarijiet. Illi daw ma nħalluhomx jaqgħu f'nasbiet ta' zokkor. Mela qed nitkellmu fuq soft drinks, ċereali illi tlajna bihom, trabbejna bihom. Mhux kull ċereali huwa ġenwin, Karl. Anzi nażżar ngħid fil-maġġoranza fihom ħafna iktar zokkor jew kemm xejn iktar zokkor iktar milli żgur dak it-tifel għandu bżonn. U hemm dibattitu sħiħ, it-tfal għandhom bżonn zokkor wara kollox, biex nitkellmu fuq zokkor naturali ta' billi ħafrot ta' dak it-tifel, jew billi pereżempju jien naf xi sandwich l-iskola qed nitkellmu fuq it-zokkor illi daw ikunu ġieli invażati bihom ċertu ċereali li magħmulin apposta, Karl, biex sfortunatament ikunu addictive biex it-tifel iridhom. Biex iħajrek. Nitkellmu fuq pereżempju bla ma nidħol flat mediku fuq l-ADHD. Ixju komuni qed nisimgħu ħafna llum ta' tfal illi ituhom it-timbru ta' hyper. Kemm ma jgħinhomx illi huma jieħdu t-zokkor, Karl, li jieħdu ammonti kbar ta' zokkor, li jieħdu t-zokkor ta' kuljum. Imma x'jiġri ġieli? It-tifel ħareġ mill-iskola, jaqsam faċċata u hemm ħanut jista' jkun ta' xi xinu. Illi m'hemmx ikelli qed jgħinu l-dat tifel li qed ifixklu. Li fih id-donut, il-pastizzi, il-qasatat, il-pizza, il-proċessat, il-pakketti. Il-pakketti. Ekku. Iġifieri. Inti qed tgħid. Daqs kemm hawn liġijiet stretti u nfurzati biex it-tfal ma jkunux esposti għal ħażin ta' droga. Għandu jsir xi ħaġa biex it-tfal ma jkunux esposti għal ħażin għal saħħithom bħalma huwa l-ikel li huwa junk, li huwa ta' zokkor, insomma, dak li kelli qed jagħmel ħażin lin-nies. Ħanat il dak li kun huwa li rħas ikel, by the way. Right. Agreed. €1 tixxi donut. Ekku, dik parti irridu narawha daqsxejn finanzjarjament irridu jagħmlu sens ukoll affarijiet. Però ħa nistaqsi lilek di, Karl, għax naf li inti anke daqsxejn ikbar minni fleta, mhux sigri. U ħa nistaqsik hekk. Kemm għandek żmien? 31. U l-laħwa mela. 50 jien. Ikwita xejn. Kważi t-tifel tiegħi, ej. Naqsi t-tifel tiegħek, prosit. Mela, Karl, ħa nistaqsik hekk. Meta kont żgħir inti, kien hawn inqas jew aktar riżorsi ta' sports? Faċilitajiet ta' training grounds, ta' open gyms, ta' affarijiet li qed jissemmew illum. Kien hemm inqas jew aktar? Naħseb inqas. Kien hemm inqas. Obeżità fi żmienek, mhux issa, kien hemm inqas jew aktar? Kien hemm inqas. Kien hemm inqas ukoll? Yes, inqas. Mela jekk nistgħu inqas. Jekk nistgħu nindunaw b'xi ħaġa. Tafal xi qed ngħidlek sfortunatament konna nidentifikawhom dawn in-nies. Ekku. Fis-sens l-iskola pereżempju jien niftakar 2, 3,
li kienu qawwijin u forsi konna ngħidu xi kliem li mhux sewa ngħiduh. Ekku. Illum minkejja li kull tefa taġeb l-albot minn xulxin issib xi open center, x'imkien fej pereżempju bniedem imur ġim, eċetera. Iktar enfasi anka l-iskola qed isir aktar eżerċizzju u sport, għal anka minn nitkellem ma' teachers. Il-problema kibret. Xorta. Mela s-soluzzjoni mhux l-isport waħdu. L-isport huwa fundamentali, Karl. U parti mis-suċċess. Huwa parti mis-suċċess, huwa parti fundamentali nażżar ngħid f'affarijiet ħafna iktar milli fil-pis. L-isports huwa komplementari għas-saħħa tagħna ta' Għas-saħħa. xejn. Mela għal mod kif jaħdem moħħok biex titbijat minn ċertu mart, biex anka inti aktar tkun aktar disciplinat, biex tkun produttiv, ikollok l-enerġija, imma mhuwiex is-soluzzjoni għall-obeżità waħdu. Assolutament le. Mela għal xejn u hawnhekk xtaqt nasal. Inpoġġu saħħitna kollha u l-flus kollha u r-riżorsi kollha biex niżviluppaw l-isport u l-eżerċizzju, jekk l-ewwel mhux ħanaraw l-ikbar problema li għandna. Il-problema ovvja li kulħadd qed jara bajnejh imma donnu ftit li xejn qed isir illi minn meta jkunu żgħar dawk it-tfal qed jibdew bil-junk food illi jkun diversi l-ar fosthom il-junk food ta' zokkor. Jekk mhux ħandirizzaw dik għal xejn ħankomplu mbattlu flus il-poplu, flus il-gvern fuq affarijiet illi jekk irdu nittakiljaw l-obeżità, tajjeb ħalli ngħidu isma' daw qed nagħmluhom għal moħħ dak li jkun biex nipprevjenu l-martijwa, imma jekk qed nagħmluhom għall-obeżità mhijiex is-soluzzjoni.